Kienu għal-ħabta tal-4 tal-ħadd wara nofsinhar xkien l-ajruplan tat-tip Dakota DC-3 niżel fuq runway 1-3. Iżda malli mess l-art wieħed mit-tajr sploda bil-konsegwenza li l-ajruplan spiċċa bin-naħa ta' wara iħokk mar-runway. One News huwa informati li l-ajruplan huwa ta' CIA Amerikana, iżda mhux magħruf min u kemm il-persuna kienu fuq l-ajruplan. Malli l-ajruplan waqaf nofs ir-runway, l-uffiċjali tas-sigurtà tal-ajruport flimkien mal-Pulizija, il-Forzi Armati ta' Malta u membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili ħadu il-prekawzjonijiet kollha neċessarji biex ikun evitat kull periklu minħabba ajruplani oħra. It-tluħ u nżul ta' dan l-ajruplan huma meqjusin bħala top secret hekk kif minn tarif li għandu One News dan huwa operat mid-Dipartiment tal-Istat Amerikan. Huwa mifhum li dan l-ajruplan jopera bejn Malta u l-pajjiżi Arab x'aktarx li dan kien ġej mill-Libja. Minħabba li l-ajruplan tas CIA waqaf nofs ir-runway 1-3, Park 9 li huwa dak prinċipali ingħalaq. L-ajruplani kollha tal-passiġġieri kellhom għalhekk jużaw ir-runway 2-3 biex jitilgħu u jinżlu u kellhom jipparkjaw f'park numru 8, dak li issa huwa magħruf bħala it-terminal l-antik. L-ajruport reġa' beda jopera b'mod normali għal ħabta tas-6 ta' filgħaxija.